il-dizzjonarju tal-Eurovision. Għalkemm pajjiżna huwa żibġa żgħira f'nofs il-Mediterran, iċċo kontana qatt ma żamm lil dan il-poplu ta' tant illa milli jitfaq ismu ras imbras ma' pajjiżi ferm ikbar minnu. U ta' spiss għamel dan b'suċċess. Eżempji li jiġdu dan huwa l-fatt li pajjiżna huwa l-aqwa u l-aħjar f'ħaf noqsma differenti, bħalma aħna klassifikati fl-ewwel post ta' drittijiet ta' LGBTIQ fl-Ewropa, l-ewwel fl-indiċi ta' rikoverija tal-Covid u l-ewwel fl-obeżità. Minkejja dawn l-unuri kollha? Hemm statistika li l-ġen snat kidduwis. Minix qed ngħid tar-riżultati tal-Eurovision. Dak li naqtalna qalbna minnu nagħmlu sal-finali nkunu kuntenti biżejjed. Il-weġa vera ta' dan il-pajjiż fil-verità hi waħda. Li ma nikklassifikawx fl-ewwel fil-fanatiċiżmu tal-Eurovision imma fit-tieni post wara l-Iżlanda. Qegħdin nagħmlu dan is-set ta' filmati sabiex nuru kif bħala poplu, bħala pajjiż, bħala ċittadini Ewropej dawwarna l-lingwistika tagħna. Sabiex anka din tfakkarna f'dan il-festival ta' tant preġju li tina ferm u ferm diżappunt sena wara sena. Isma, fuq kollox hemm ħafna pajjiżi li qatt mar Apple Eurovision: Albanija, Armenja, Awstralja, Belarus, Kroatja, Ċipru, Repubblika Ċeka, Maċedonja, Ġorġja, Ungerija, Iżlanda, Litwanja, Moldova, Monteregro, Polonja, Romanija, San Marino, Slovenja u ovvjament aħna l-Maltin. Europe, I present to you il-dizzjonarju tal-Eurovision. Nibdew bl-ewwel ittra. Annimali. Għalkemm l-Eurovision għandu regola stretta li tgħid l-ebda annimal ma jista' jitla' fuq il-palk ħafna sabu mod kreattiv ta' kif xorta waħda itella wieħed. Fosthom, Francesco Gabbani għall-Italja meta tella gurilla tisfen miegħha. Fortunatament ma kienx biżejjed għall-kontinġent Taljan biex jirbaħ il-festival. Fl-2003 l-Awstrija jidher li ma tantx affurdjaw mużiċisti kif jgħidu bla baġi. Urnexxu minn missu sitt post. Fl-2016 il-Belarus nefqu ġidhom kollu sabiex jidher lupu fuq il-park. Ħafna jgħidu li biex affurdjaw kellhom ikeċċu lill-kostumista. U fl-aħħar mhux l-inqas ma nistgħux ma nsemmux l-ikbar annimal li qatt tella il-poplu Malti. Jekk ħadd ieħor tella gorilla, baqra, dundjan, aħna ntella u gawwi. This is my dream. Fortunatament, il-gawi ma tajjarnix il-fuq biżejjed għax weħilna fis-semifinali fitnax il-post. Nimxu għall-litra B. Il-biża fil-Eurovision. Nibdew bil-vampir rumen tal-biża tal-2013. Tejdu lix li ma kienx tal-biża? Fl-2007, l-Iżvizzera ġew irrappreżentati minn DJ Bobo bil-kanzunetta Vampires Are Alive. Vampires in Helsinki, come alive! I am a vampire, I'm a slave to the daylight, hence my grave in the darkness. Mill-vampiri, nimxu għal dan il-grupp mill-Latvija li huwa rappreżentazzjoni ta' kif tliet kwarti mill-Maltin jilbsu u jġibu ruħhom fil-Halloween. Don't try to run, it's all said and done, there's a treasure inside. We are hoping you blind, I hope. U bil-fors, ikonna nsemmu l-aktar grupp rebbieħ tal-biża u ikoniku fl-istorja tal-festival. Finland, Hard Rock, Alleluja. Hard Rock, Alleluja! Ċe! Għalkemm ħafna jistgħu jirrelataw ma l-ittra limis, iċ-ċebittikka din tfakkarna fl-imqarbizza tal-Eurovision, iċ-ċensura jew f'dal-każ in-nuqqas tagħha. Skużawni, ħajkolli nirrikom filmati bħal dan. Il-kontroversja l-inqalet b'dan. Nsemmu l-kontroversi bdew jinqalaw
sami snin tal-bidu tal-Eurovision mill-1957, ek kif il-kantanti għad-Danimarka id-deċidew li jatu bewsa ħelwa u ċkejkna wara li jistu minn xoħlom. Li damet 11 sekonda. Sorry, sa daqsek. U kien hemm din. U dawn skuċ għall-Ingilterra daqsxejn noti biex nibqgħu ma listi l-Ingliż. We wish you a very pleasurable journey. U le! Ma nsejni xed tistenni ja pastas. Il-ħasil tal-Polonja fl-2014 ġelna niġu fil-bżonn li naħslu rwieħna waħda sew. Mm-hmm.